Sisti matul dil-katakezi l-lum se nkomplu tiġi t-tielet riflessjoni dwar il-messaġġ tal-Papa Benedittu 16 Randan tal-2012 li jitratta bażikament fuq l-inħeġġu xulxin għall-imħabba. Aħħar darba rajna dwar il-ġid illi aħna għandna nixtiequ lil xulxin li huwa l-ġid fiżiku, l-ġid morali u l-ġid spiritwali. Għamilna ftit riflessjonijiet fuq u li ħankompli llum dejjem nimxu pass mal-messaġġ tal-Dussija tiegħu Benedittu 16 għalina l-koll. Illum se nkompli nirrifletti mill-moment meta l-Papa jgħidilna li aħna għandna nixtiequ l-ġid spiritwali ta' xulxin. Il-ġid spiritwali jeżisti li forsi illum il-ġurnata ma tantx nagħtu kasu ta' xulxin għaliex illum qegħdin ngħixu realtà fejn isa l-ispiritwalità li hu spiritwali m'għandux post fil-ħajja pubblika. Imma hija ippuxjat ħanejtek għal ħajja privata. U dan fuq diversi livelli, ħanagħti ftit eżempju. Pereżempju l-livell soċjali. Isma' jgħidulek dak li inti temmen żommu għalik. Imma jekk ħaniġu biex nilleġislaw liġi fil-pajjiż, ma nix għalfejn noqogħdu nagħtu każ x'inhi l-morali nisranija, x'inhi x-xewqa ta' Alla l-bniedem. Dik ir-reliġjon m'għandha l-ebda post fil-ħajja pubblika. Maħniex ngħidu li l-istat għandu jilleġisla dak kollu li tallem l-Knisja u li tgħid il-kelma t'Alla. Imma l-punt huwa illi jgħidulek illi isma' isek laqqas tista' tkun ispirat mill-valuri nsara mill-valuri ta' Ġesu. Li fl-aħħar mill-aħħar jagħmluna iktar bnedmin biex nagħmlu qafas ta' liġi illi jispirana biex inkunu iktar umani. Jgħidulek dak għażhom malik u ħalli s-soċjetà ċivili timxi kif trid. L-istess ħaġa meta niġu pereżempju għall-espressjonijiet tal-fidi tagħna. Minn mument għal ieħor tqum id-diskussjoni pereżempju l-kurċifiss nistgħux inħalluh fil-pubbliku jew le. Nistgħux nagħmlu purċissjonijiet jew le. Nistgħux nagħmlu manifestazzjonijiet ta' fidi jew le fil-pubbliku. Nistgħux nilbsu simboli reliġjużi, forsi hawn Malta dawna diskussjoni ma nħossuhiex daqshekk xi kuntant tqum l-ixju tal-kurċifiss. Però f'pajjiżi oħrajn l-Ewropa u ftakru dak li jiġri fl-Ewropa ftit wara jiġri Malta, tqum dejjem id-diskussjoni tipo li għandna inħallu kant pereżempju tal-miliet jinstema fit-toroq. Għandna pajjiżi fl-Ewropa li dan huwa benjat, ma tistax bil-liġi. Għaliex tkun jgħidulek li toffendi s-sentimenti reliġjużi ta' ħaddieħor. Reċentament anka il-Kardinal Segretarju tal-Istat tal-Ċiso Bertone tal-Vatikan propju qed qajjem dan il-punt f'diversi taħdidiet li qed jagħmel u kuntatti id-dritt tal-libertà reliġjuża wieħed mid-drittijiet li qed jiġi mkasbar f'diversi kulturi u soċjetajiet tagħna. Issa dan qed ngħidu bħala background għaliex ħafna drabi aħna din il-mentalità taħkem anke lilna bil-mod il-mod u twassalna li ngħidu li isma' dak li jmiss ma dak li hu spiritwali, dak jekk kulħadd jaraw. Dak ma nitkellmux dwaru, kulħadd jagħmel li jrid, kulħadd il-fidi tiegħu dik li jemmel li jogħġbu u kulħadd jagħmelu. Allura sistijej, meta tiġi tisma' l-Papa u jgħidilna isma' tiddu tagħtu każ il xulxin mod spiritwali. Dina tibda mhux dejjem bil-fors id-doq tajjeb u xi ġifieri il-Papa jgħidilna nagħtu każ il xulxin mod spiritwali u l-Papa jaxxaqa. Jaxxaqa se jitlobna xi ħaġa li fl-aħħar mill-aħħar jitlobna Ġesu, imma li tistona ħafna lina. Jgħidilna l-Papa li l-korrezzjoni fraterna. Xi ġifieri? Il-korrezzjoni fraterna li aħna meta naraw lil xulxin maħniex mixjin skont il-kelma t'Alla, b'ħafna mħabba aħna għandna l-obbligu illi nikkoreġu lil xulxin. Issa din eżisti llum laqas it-tfal ma tista' tikkoreġi. Aħsbu wara kemm ħadd tikkoreġi l xi ħadd għax mhux jimxi dejjem jekk kun nisrani fuq il-kelma t'Alla. Ħajlek inx tindaħal għax ma tarax tagħmel int. Ħalli l-kulħadd jgħix bi kwietu. Live and let live. Għejx u ħalli min jgħix.
dik narajin qudiem Alla, toqgħodx iġġudikani, huma kollha reazzjonijiet li wieħed isib quddiem din ir-realtà. Però importanti nifhmu eżattament x'inhi din il-korrezzjoni fraterna għax Ġesu Kristu nnifsu lilna jitloba illi aħna nagħmluha. Nistgħu nħarsu liha minn diversi aspetti. L-ewwel ħaġa, aħna importanti żistijej nagħmlu differenza meta niġu għal korrezzjoni fraterna bejn il-kuxjenza interjuri tal-bniedem u l-azzjonijiet tiegħu minn barra. Aħna qatt ma nistgħu nikkoreġu, qatt ma nistgħu ngħaddu ġudizzju fuq il-kuxjenza ta' dak li jkun. Qatt. Imma ġudizzju fuq l-azzjoni minn barra jagħmilha min jagħmilha, aħna żistijej fid-dawl tal-Vanġelu għandna nagħmlu dak il-ġudizzju. Aħna m'għandux ikollna preġudizzju fuq in-nies, jiġifieri jiena lilek batt u daka hekk u daka hekk. Full stop, għalaqtu f'kaxxa, għamilt label f'ħajtu u jibqa' hekk. Mingħajr ma nifhem iċ-ċirkustanzi tiegħu eċetera. Però aħna l-azzjonijiet dejjem qed ngħid mhux il-kuxjenza tal-individu, l-azzjonijiet minn barra ta' kulħadd aħna ma nistgħux fid-dawl tal-Vanġelu ma ngħaddux ġudizzju fuqhom. Hemm azzjonijiet li fihom infushom huma tajbin jew ħżiena. Dak hu ġudizzju. U aħna ma nistgħux ma nagħmluhx dak il-ġudizzju. Jiġifieri jekk ngħid l-abortu ħażin, qed niġġudika iva u għandi niġġudika iva, l-abortu ħażin, id-divorzju ħażin, l-eutanasja ħażina, is-serqu ħażin, dak li hu ħażin. Ma nistax ngħidu tajjeb hemm ġudizzju, però mhux il-ġudizzju tiegħi huwa l-ġudizzju tal-kelma talla fuqna. U hija t-tawmilta kbira eżisti li kol kemm aħna naċċettawh. Hemm dak li hu ħażin fih innifsu u hemm dak li hu tajjeb fih innifsu. Saħna eżisti, jekk niġu biex nikkoreġu lil xulxin, mhux neħtlu fl-interjorità tal-bniedem, il-kuxjenza tiegħu quddiem ara dik ħadd minnha ma jista' jidħol fiha. Imma dik l-azzjoni minn barra kif tidher jekk hija ħażina, jiena fl-obbligu b'ħafna mħabba, issa naraw kif, niftaħ għajnejn hija eżisti. Ma nistgħux ngħidu imma mhux anke inti aħna l-korrezzjoni fraterna tissir b'ħafna umiltà. L-ewwel korrezzjoni issir bl-eżempju tagħna. Illi aħna nkunu l-eżempju tagħna stess irid iċċanfar il-ħadd ieħor. Nkunu nies ta' eżempju kif xtaq ħafna San Franġis Assisi. Nkunu misumli illi nifhmu li aħna wkoll suscettibbli għad-dnub u forsi xi drabi dak l-istess dnub u għad-dnub tiegħek li tkun qed tara f'ħadd ieħor biex ma ngħidx li dejjem għax ħafna drabi aħna ma nistgħux naraw xi ħaġa f'ħadd ieħor tajba jew ħażina jekk mhix fina. It-tielet ħaġa li nixtieq ngħid fuq il-korrezzjoni fraterna hija inti jekk tara l xi ħadd marid fiżikament, jekk int tinnota li hemm sintomu ta' marda li ħadd toħol mhux jinduna, ma tgħidlux. Kemm darba tiġri tkun qed titkellem ma' xi ħadd jgħidu isma' inti sewwa li tidher daqsxejn hekk. Jiġifieri fuq dak li hu fiżiku naslu li nagħmluha niġbdu l-attenzjoni li xulxin. Allura dak li hu spiritwali le. Għax qed tidħol mentalità f'kollox eżisti. Jekk aħna rridu nħobbu l-persuna sħiħa kif spjegajt l-aħħar darba, irid il-ġid sħiħ tal-persuna mhux biss dak li hu materjali, imma anke dak li hu spiritwali. Inti jekk taf li persuna marida bit-sokkor, int tmur tagħtiha l-ħelu. Jekk taf li persuna marida bit-sokkor u tara tieħu l-ħelu, ma tgħidilha xejn. Tista' tiraġuna tagħmeli adulta mhix tifla żgħira. Tista' tiraġuna hekk, però dik mhix imħabbata. Ma jfissirx li minn naħa l-oħra toqgħod teqerdilha ħin kollu. Imma li every now and then inti tkun daqsxejn ta' profeta u daqsxejn ta' sinjal u tiġbed l-attenzjoni hija mħabba nisranija li dik nagħmluha. Issa din ovvjament qed tintelef immens fuq kull livell. Għax aħna daħlet l-idea ħalli l-kulħadd jagħmel li jrid. Aħna fl-imħabba suppost jinteressana minn xulxin. U mhux biss mill-aspett fiżiku, imma anke mill-aspett spiritwali. Il-Papa qed jgħidilna qegħdin nirriskjaw illi tlifna din is-sensitività spiritwali għal xulxin
b'tali mod illi tħanna f'silenzju. Sirna ma nitkellmux. Nalqu ħalqna muti u meskinint jekk titkellem għax barra x'kontrik joħorġu. Ir-responsabilità taħwa bejnietna warrabnija fil-ġemp u minflok għażilna s-silenzju. Alla ħares Ġesu mexxa magħna b'dan mod. Ovvjament Ġesu ħallas prezz għaliha. Ħallas prezz għaliha. Li hu l-mewt tiegħu nnifsu. Imma proprju Ġesu ġie fetħilna għajnejna kellimna anke fuq dak li mhux tajjeb fil-ħajja tagħna. Ma qadx jibżal ġildu. Ma qadx jibżal ġildu. Ħafna drabi żistijej in-nisrani jrid ikollu dan ir-rowl antipatku li jkun xewka fil-ħajja tal-oħrajn. Illi ifakkar, ikun dawl, ikun melħ. Il-Papa jgħid illi komunità nisranija matura fi Kristu tagħti każ dal-aspett spiritwali mhux biss l-aspett fiżiku fil-ħajja ta' xulxin. Iġifieri eżistijej. Il-Papa qed jgħidilna li aħna nkunu insara mhux maturi jekk aħna ma naslux illi b'ħafna mħabba niġbdu l-attenzjoni xulxin f'dak li ma jkun sejjer tajjeb. Il-Papa jagħtina ftit vrus mill-Iskrittura. Ifakkarna fil-Ktieb tal-Proverbi kapitlu 9 vers 8 illi jħeġġeġ illi minu għaref ifittex ikun jixtieq iħobb min jikkoreġih. Anka jifakkarna f'San Mattew kapitlu 18 vers 15 meta Ġesu jgħidilna biex inwidbu lil xulxin quddiem id-dnub ta' xulxin. San Pawl ukoll il-Papa fakkarna San Pawl ittra l-Efesin kapitlu 5 vers 11 illi din jgħid hija l-missjoni anka tal-insara li jikkoreġu lid-dinja. Kważi llum anka tgħidha l-kelma tikkoreġi diġà tibda ġismek xowk. Mela l-Papa jgħidilna tanti importanti għalina bħala Knisja illi li inti twiddeb il-midneb, il-Knisja dejjem preżentata bħala wieħed mill-opri ta' karità, mill-opri ta' ħnina spiritwali. Kif nafu għandna l-opri ta' ħnina materjali titman bil-ġuħ, tilqa' l-barrani, tlibbes il-minweri. Però għandna l-opri ta' ħnina wkoll spiritwali, waħda minnhom l-opri ta' ħnina spiritwali inti twiddeb il-midneb. U din eżistijej, mikom da xejn nagħmluha, ma toġobniex nagħmluha, ma toġobniex li nagħmluha magħna, ħanidu kollox ukoll, però ħanibqu trabi f'sens ħażin, għax Ġesu għalilna biex inkunu bħat-tfal iż-żgħar, ma rridniex inkunu tfal iż-żgħar fis-sens ta' rasibsa, ta' supervja, ma rridux jisimgħu, tfal żgħar f'sens ta' abbandun ta' fiduċja. Imma ġifieri aħna ħanimmaturaw bħala nsara. Dan ir-Ramadan u moment biex inti timmatura, jew moment biex inti tibqa' aktar baby. Ma tikbirx, f'sens negattiv. Il-Papa qed iwissi eżistijej bil-kbir li ma nistgħux nibqgħu muti quddiem il-ħażen. Ma nistgħux nisktu quddiem il-ħażen eżistijej. Bħala nsara għandna dan is-salib li rridu nitkellmu quddiem dak li mhux sejjer tajjeb. U din qed jeżisti l-ewwel responsabilità taqa' fuq l-isfiet għax huma l-ewwel li l-Knisja tabbihom bir-responsabilità li jxandru l-kelma, imbagħad fuqna s-saċerdoti u mbagħad fuq il-bqija tal-poplu talla. Ir-responsabilità li nitkellmu eżistijej u ma nibqgħux ħalqna magħluqa fuq dak illi sejjer ħażin. U da mhux biss fis-soċjetà, imma anke fil-Knisja. Għax faċli nikkritikaw is-soċjetà f'dak li mhux sejjer tajjeb. U nagħlqu ħalqna fuq dak li ma jkun sejjer tajjeb fil-Knisja, f'ħdan il-komunità nisranija. Għax hemm affarijiet anke f'ħdan il-Knisja li ma jkunux sejrin tajbin, u ma nistgħux nagħlqu ħalqna qudiemhom, ma nistgħux ma nsemmuhomx anke jekk ħamrulna wiċċna. Ma nistgħux, mu speċjali fejn noqsu mill-imħabba ġenwina bejnietna. Mu speċjali anka fl-istituzzjonijiet tal-istess Knisja, jekk kien hemm affarijiet li ma jkunu sejrin sew. Kemm mill-aspett ċivili, għax il-Knisja tkun accountable anka lis-soċjetà ċivili, u kemm hekk affarijiet ma jkunux jaqblu mal-istess liġi ta' Knisja, il-liġi kanonika. U iktar jkunu affarijiet li ma jaqblux mal-Vanġelu. L-Vanġelu għandu ħajja radikali immens.
Il-Knisja Żistijaj mhijiex sempliċement istituzzjoni, ma hija radikalità tal-imħabba tal-Vanġelu kif tawna Ġesu. U fejn l-affarijiet mhumiex sejrin tajjeb, minnu responsabbli irid jitkellem. U responsabilità hija tagħna wkoll. Għaliex kif qed teħġiġna l-Papa aħna għandna responsabilità li xulxin. Ma nistgħux nagħlqu ħalqna quddiem dak li mhux sejjer tajjeb. Ejjew npoġġuhom fuq ċirkustanzi prattiċi. F'parroċċja pereżempju, f'komunità. Il-moment li jintaqa' pereżempju l-kunsil parrokjali, il-moment li jintaqa' kapitlu f'komunità reliġjuża. Dak li mhux sejjer tajjeb, iridu nitkellmuh. Ma nistgħux nidħlu f'dan is-silenzju quddiem il-ħażen, għax inkella l-ħażen jirbaħna. Inkella l-ħażen indaħlu aħna, inkella l-ħażen jibqa' jimxi bil-barka tagħna. Ġesu eżistijaj jikser is-silenzju tal-ħażen bil-kelma tiegħu li għandha qawwa awtorità li tkeċċi x-xitan. Il-kelma ta' Kristu li ssir eżorċiżmu fid-dinja li tkeċċi l-Satana u l-ħażen kollu tiegħu. Il-Papa jidinna li biex aħna naslu li niġbdu l-attenzjoni l-xulxin, ikkoreġu l-xulxin b'mod israni, irridu l-ewwel qalbna tkun ippurifikata minn kull spiritu ta' akkuża. Aħna ma mmorrux nakkużaw il-xulxin, anzi b'ħafna umiltà li anka jista' jkun il-ħaġa mhijiex kif qed tara inti. Li mhijiex kif qed tara inti, jista' jkun inti miżinterpretajta dik l-azzjoni, inti miżinterpretajt dik is-sitwazzjoni. Allura b'ħafna umiltà tista' tkun fi żball, però jekk qed tara hekk titkellem kif qed tara. Jekk m'intix tara tajba tgħid li m'intix tara tajba s-sitwazzjoni. Però b'ħafna umiltà mhux qisha li tittaddi tiegħek, l-umiltà li inti tiskopri l-verità f'mixja ma' ħaddieħor, li tisma' lil ħaddieħor. Ma nkunux ħfief għal korrezzjoni, l-ewwel nisimgħu eżistijaj li xulxin. Għax il-bniedem għandu ġrajja. Xi drabi faċli tmur bil-ħafna pretenzjoni tikkorreġi l xi ħadd, anke jekk b'intenzjoni tajba, mek ma tismax il-ġrajja tal-ieħor. Tant nies eżistijaj, tant nies faċilment nakkużawhom, niġġudikawhom mod ħażin. U mbagħad toqgħod bil-qiegħda, tisma' l-istejjer, tisma' l-uġigħ, tisma' l-biki. Ta' tbatija, ta' sofferenza li xi drabi twassal ċerti nies li jagħmlu iva affarijiet mhumiex f'posthom. Però hemm storja wara kull persuna. U ħafna drabi aħna iktar faċli inħarsu lejn l-emil milli nħarsu lejn l-istorja tal-persuna u npoġġu l-emil tagħha fil-kuntest ta' dik l-istorja. Għandna bżonn dil-maturità. Għandna bżonn dil-maturità eżistijaj. Faċilment, per eżempju, tikkundanna l-prostituzzjoni, mhijiex posta. Però meta tibda tisma' l-istejjer tal-prostituti eżistijaj, tibda tisma' uħud minnhom minn xi għaddew, tibda tisma' d-dbatija. Allura hemmhekk il-ħażin ma tgħix li tajjeb, qatt għax mhux postu. Però tibda tifhem il-persuna, ħalli tibda taraf x'inhuma l-eruq li jridu jfiequ fil-persuna. Fiex titħobb il-persuna, kif tista' timxi mal-persuna, kif tista' tissapporti għall-persuna. Ma nkunux ħfief niġġudikaw. Ċertament, jekk kollox jgħaddi, kollox tajjeb, jekk il-ħażin jgħidu li tajjeb, ma interessanix nisimgħu l-istorja tal-persuna. Ġifieri għax ħaġa fid-dawl ta' Alla tal-kelma tiegħu turini li hija ħażina, jiena rrid nersaq b'dil-umiltà li l-persuna ħa nisma' l-istorja tagħha għaliex qed tagħmel dak il-ħażin. Ġifieri mhux qed ngħid li jgħaddi kollox. Ma qed ngħid propju meta ħaġa nara li ħażina fid-dawl tal-kelma tal-Alla u jinteressani minn hija u minn oħti, jinteressani minn ħadd ieħor. Allura nersaq lejh mhux biex niġġudikah, imma biex minn dik l-azzjoni li mhix tajba jiena nista' nidħol jekk iritu dejjem fl-istorja tiegħu biex nikkumpanjah, biex insir pellegrin miegħu fl-istorja ta' dnubu jekk hemm bżonn ngħidilek, fl-istorja ta' dbatija tiegħu jekk hemm bżonn ngħidilek, fl-istorja tal-ħażen tiegħu jekk hemm bżonn naħares lejek. Imma kif Ġesu ġie akkumpanja l-umanità f'din il-mixja, aħna rridu wkoll nakkumpanjaw il-xulxin f'din il-mixja. Dan ifisser eżistijaj. Li nikkoreġġu xulxin bl-imħabba, li nisimgħu il-xulxin. U min minna m'għandu bżonn del korrezzjoni eżistijaj. Jekk il-kelma talla
Fil-ktieb tal-Proverbi, kapitlu 24, vers 16 tgħidilna, il-bniedem ġust jaqa' 7 darbit kuljum. U jekk San Ġwan fl-ewwel littra tiegħu kapitlu 1 vers 8 jgħidilna il-kol kemm aħna dgħajfa u imperfetti. Il-kol kemm aħna dnibna u nqasna mill-glorja tal-Alla. Min minna m'għandu bżonn li xi darba jew oħra ħaddieħor jiftaħlu għajnejh. Ħafna drabi jista' jkun li tkun qed tiżbalja xi drabi b'mod ġenwin ma tkunx qed tara, imma tibqa' miex isek bulldozer u fl-iżbal tiegħek tkun qed tweġġel ħaddieħor u m'intix tinduna. U ġenwinament xi drabi ma tkunx qed tinduna. Jekk int persuna li tħobb is-sewwa, jekk int persuna li tħobb il-verità, tkun tixtieq min jiftaħlek għajnejk. Jekk int persuna li titħobb vera, tixtieq min jiftaħlek għajnejk, suppost, jekk inti m'intix qed tħobb, jekk qed tweġġel ħaddieħor. Meta jeżisti niftħu għajnej xulxin, impoġġu xulxin fil-verità u mpoġġu lil xulxin fil-mħabba. U din eżistija essenzjali u importanti għalina. Li nkunu fil-verità permezz ta' xulxin u nkunu fil-mħabba permezz ta' xulxin. Il-Papa eżistijaj Benedittu 16 ikompli jgħidilna li dan kollu irid iwassalna għax aħna nemnu fil-ħajja ta' dejjem. Li jiena qed niftaħ għajnħija għaliex hemm marbuta salvazzjoni ta' ruħu. Li sfortunatament illum m'għandix nitkellmu ħafna mill-ħajja ta' wara l-mewt. Ment li dik hija l-verità, dik hija l-ħajja vera, dik hija d-destinazzjoni ta' kulħadd. Hemmhekk aħna fejn aħna mixjin, ma xi drabi ngħixu isna qatt ma ħammutu, xi drabi ngħixu isna qatt ma ħaniħtlu fl-eternità. Ment li aħna l-insar eżistijaj nemmnu fl-eternità, nemmnu f'din ir-realtà. U allura ma nistax ikun meta jiena nara l-ħija li minn ħajja tiegħu ta' issa tiddependi s-salvazzjoni eterna tiegħu. Kif jista' jkun jien nara ħalqi? Dejjem nitkellmu b'ħafna mill-ta' kif spjegajt. Imma għandu interessana mis-salvazzjoni ta' xulxin. Aħna maħniex klipuqtati s-sistijaj. Dil-koll neħdu ħsibhom iktar mill-bnedmin xi drabi l-lum il-ġurnata. Il-Papa jgħidilna eżistiji li l-Ewkaristija li taqqadna fl-imkien fil-qudies tkun lajn għal din l-imħabba u interess ġenwin għal xulxin. L-Ewkaristija tfakkarna u turina b'mod ċar illi l-istess Ġesu li tirċivi int u l-istess jirċivi l-ieħor li aħna għandna l-koll l-istess imħabba l-istess dinjità quddiem Alla. Mela kif jista' jkun ma nagħtux każ lil xulxin? Eżisti, ma jistax ikun li aħna ninalqu għal xulxin. Ma jistax ikun li aħna mmorru nirċievu lil Ġesu u dan li Ġesu inżommu ħalina, private property tagħna, moħna biss fina nfusna u xejn iktar. Dan ir-randan eżisti huwa sfida li qed jagħmlilna Kristu nnifsu permezz ta' Benedittu 16. Ġesu qed isejjaħlek biex inti toħroġ minnek innifsek u tiftaħ qalbek għal ħaddieħor. Biex tagħti każ il-ħaddieħor fil-verità. U tagħti kasu mhux biss fuq il-livell fiżiku, imma anke fuq il-livell spiritwali, il-livell morali ta' x'inhu tajjeb u ħażin. U dan jekk ma tafx kif ħatgħixu, ibda bit-talb. Ibda li t-talb tiegħek ikun miftuħ daqsxejn għal ħaddieħor. Mhux titlob biss għalik u għall-bżonnijiet tiegħek. Imma ibda itlob. U bda itlob għall affarijiet spiritwali vera ta' xulxin. Aħna kemm nitolbu għal xulxin biex nikbru fl-imħabba t'Alla? Kemm nitolbu għal xulxin biex ma naqgħux fid-dnub? Kemm nitolbu għal xulxin biex ninħelsu mid-dnub? Kemm nitolbu għal xulxin biex nintelqu fil-ħelena t'Alla? Kemm nitolbu għal xulxin biex nitalmu nafdaw lil Ġesu? Kemm nitolbu għal xulxin biex nipperseveraw fil-fidi sal-aħħar? Kemm nitolbu għal xulxin biex inkunu maqudin ħaġa waħda mas-saċerdoti, mal-isfijiet, mal-Papa fil-Knisja Universali? Kemm nitolbu għal xulxin biex nikbru fl-imħabba ta' Ġesu? ċe nitolbu għal xulxin għal daw ir-realtajiet spiritwali? Jew nitolbu biss għal xulxin għal mart biex infiqu, għax-xogħol meta m'hemmx, għas-saħħa meta tiġi nieqsa. Imma jinteressana mill-ħajja spiritwali ta' xulxin. Eżistijaj, il-qaddisin kellhom din għal-qalbhom immens
dak li tradizzjonalment nitolbu għal konverżjoni tal-midinbin, għal dusija tal-oħrajn, tal-kleru, tal-saċerdoti reġjużi, miż-żewġin, eċetera. Ejjew eżistijaj nottu kas il-ġid spirituali ta' xulxin fil-verità. Bdejna fit-talb u kompliħ bl-eżempju tiegħek. Li ħajtek tista' tispira il-valuri spirituali ta' ħaddieħor jekk nagħmlu dan il-mulejja tinaslim.